Kemm niżla xita? Aħjar inħaffu għax se nixxarbu. Min jaf minn fejn jiġi dan l-ilma kollu? Mhux misħab, minn fejn tridu jiġi. Iva, iżda sħab minn fejn jiġi. Ħaj, kif intom? Jien Għalliem. Smajtom titkellmu dwar minn fejn jiġi l-ilma tax-xita. Intom qatt smajtu biċ-ċiklu tal-ilma? Le. Iċ-ċiklu tal-ilma u l-mod kif nirreferu għal moviment tal-ilma fid-dinja. Kemm l-ilma fl-art, kif ukoll l-ilma fis-sema. Kollox jibda mix-xemx. Is-sħana tax-xemx issaħħan l-ilma u jkun hemm l-evaporazzjoni tal-ilma. B'hekk l-ilma jitla fl-atmosfera fejn isir sħab. Stenna ftit, x'inhi evaporazzjoni? Jiena qatt ma rajtu tilal fuq l-ilma? L-ilma jista' jkun likwidu bħall-ilma li nixorbu. Solidu, jiġifieri bħas-silġ, jew gas bħal fwar li joħroġ mill-kitla. L-ilma jinbidel minn stat likwidu jew solidu għal gass u fwar bi proċessi li nsejħulhom evaporazzjoni jew traspirazzjoni. Aktar klim tqil. Evaporazzjoni hi meta l-ilma likwidu jisħon, isir fwar u jitla fl-arja. Bħal meta l-mama sajjar u jitla l-fwar mill-borma. Anke meta nonxu l-ħwejjeġ fuq il-bejt, is-sħan tax-xemx issaħħan l-ilma li jkun hemm fil-ħwejjeġ. U b'hekk l-ilma jevapora ġol l-atmosfera u l-ħwejjeġ jinxfu. Mod ieħor kif l-ilma jispiċċa fl-atmosfera u permezz ta' traspirazzjoni. Dan hu ilma li joħroġ minn kreaturi ħajjin, bnedmin, annimali u pjanti. Bħal meta nieħdu n-nifs, jew niġru ġirjaw joħroġ l-araq. Iva, meta l-fwar tal-ilma jitla fl-atmosfera, jinbidel fiqtar żgħar ta' ilma likwidu li bihom jiffurmaw sħab li naraw itiru fis-sema madwar id-dinja. Meta sħab jiġbru ħafna qtar tal-ilma u għalhekk isiru tqal ħafna, is-sħab ma jkunx jista' jżomm aktar ilma fih u għalhekk il-qtar tal-ilma jibda jaqa' l-isfel bħala xita, lura fuq l-art jew fuq il-baħar. Issa fimt kif tifforma x-xita? U mhux biss xita, l-ilma li jaqa' lura fid-dinja parti minn xita jista' jkun ukoll borra jew silġ. Jien ma nieħux pjaċir meta jagħmel is-silġ. Tkun ħafna kesħa. Tafu x'insejħulu dan il-proċess? Jiġifieri meta l-ilma jiġi jaqa' lura fid-dinja? Iva, ġieli smajt li tat-temp isemmija Preċipitazzjoni. Meta l-ilma fl-atmosfera jirġa' jaqa' lura fid-dinja. Kif qedtilkom fil-bidu, l-ilma jsir fwar permezz ta' sħana. Iżda meta jiksaħ isir l-oppost u l-fwar isir ilma. Dan naraw ħafna fid-djar tagħna. Insejħu dan il-proċess kondensazzjoni. Meta l-fwar isir ilma. Din ukoll naf x'inhi, meta nieħu xawer, ikun hemm ilma fuq barra tax-xawer, fuq il-madum tal-ħajt u mal-kamra kollha. Meta l-ilma fil-fwar u fl-arja imiss ma' oġġett temperatura aktar baxxa bħal madum, da ma jibqax fwar iżda jerġa' jsir ilma. Anki fix-xitwa meta tkun il-kesħa u nonfoħ fuq il-ħeġġieġ jifforma l-ilma. L-ilma fil-fwar tan-nifs isir ilma fuq il-ħeġġieġ. Meta l-ilma tax-xita jaqa' lura fuq l-art, dan jispiċċa fuq il-ħamrija, fit-toroq, fuq il-blat jew fil-baħar. L-ilma li jinżel fuq il-ħamrija jew fuq il-blat jifforma xmajjar, għadajjar jew jinżel bil-mod ġol blat. F'Malta dan l-ilma jgħaddu wkoll mill-widien li għandna. Jien nieħu pjaċir imur nimxi fil-widien. Ftit minn dan l-ilma tax-xita jgħaddi mill-blat u jinżel fl-ilma tal-pjan. Dan hu ilma li jinġabar taħt l-art. L-ilma li jaqa' fit-toroq jinżel matul it-triq sakemm jew jidħol fil-gandotti ma' ġenb it-triq jew jispiċċa fil-baħar. Fl-aħħar mill-aħħar ħafna mill-ilma jerġa' jsib triqtu lura lejn il-baħar u minn hemm jerġa' jibda mill-ġdid iċ-ċiklu tal-ilma. Mela l-ilma ma jispiċċa qatt għaliex dejjem idur. U veru li l-ilma dejjem idur, iżda rridu noqogħdu attenti għaliex fil-verità l-ilma ħelu li nistgħu nużaw u ftit ħafna. Ħafna mill-ilma li nsibu fid-dinja qiegħed fil-baħar. Allura hu mielaħ. Jew qiegħed fl-atmosfera bħala fwari u sħab. Jew u friżat bħala silġ fuq il-muntanji jew fit-tramuntana u fin-nofsinhar tad-dinja. Issa li ħarġet ix-xemx, dan il-klim kollu dwar l-ilma qabad nilaġġ. Għandi abtit ta' silma friska? Aħjar immorru d-dar għax il-mama tistennina. Saħħa tfal.
Dan il-proġett u parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.